Il-Provinċja Agostinjana ferħet li wieħed minn ulieda Prospero Grek għan-nomina tiegħu bħala kardinal tal-Knisja Kattolika. Patri Prospero twieled il-Birgu. Monsinjur Giuseppe Caruana li jaf mill-viċin il-Patri Prospero ilu l-fuq minn 50 sena jservi fil-parroċċja ta' San Lawrence fl-istess lokalità. U kontentu l-qoddisa, kont għaddi abbati jien hawnhekk, ma kontx għaddi qassis. Ma inqas minnu fil-pleda. U mbagħad kompla hemmhekk, baqa' u kien jgħallem hemmhekk ukoll. Ġieli ġie Malta ta' wkoll għamel xi lectures u xi konferenzi fuq il-Bibja. Monsinjur Giuseppe Caruana spjega li Patri Prospero Grek li ilu rajt Alla aktar minn 60 sena jispeċjalizza fuq il-Bibja. Daħal Patri Agostinjan, mal-Agostinjani, u mbagħad kien brajt ħafna, kien intelligenti ħafna, u mbagħad toħel Ruma, jistudja Ruma, u konċentra fuq il-Bibja. Patri Prospero Grek se jkun it-tieni kardinal Malti fl-istorja. 70 sena ilu kien fost mit student universitarju li sejħu bil-leva u kienu ngaġġati fl-imkien f'dak li dak iż-żmien kien imsejjaħ University Students Corps RMA. Miegħu kien hemm ukoll il-kittib veteran Anton Kassar. Daw l-istudenti tal-Università u Klusjien kienu ħafna minnhom saru avukati, ħafna minnhom saru tobba, ħafna minnhom saru prokuraturi legali, eccetera. Imma Prosper Grek, meta mbagħad spiċċa mill-armi, daħal mal-x'isimhom Agostinjani. Anton Kassar jgħidilna x'jaf fuq Patri Prospero Grek. U kien bniedem ta' studju kbir. Kien pereżempju għadu kif darba qara meta kien għadu kardinal lill-Papa Pawlu VI, tifhem? U kien qarru lilu, wara li qarru sar Papa. Min Ruma l-uffiċjaloli fil-Vatikan Monsinjur Charles Scicluna għalinna li l-kollaborazzjoni bejn Patri Prospero Grek u l-Papa tal-lum tmur lura diversi snin. Patri Agostinjan Prospero Grek ħadem ħafna kollaborazzjoni sieħa mal-Kardinal Ratzinger għal diversi snin bħala konsultur tal-Kongregazzjoni Traduzzina tal-Fidu. Baqa jagħmel dan anke wara li il-Kardinal Ratzinger sar il-Papa Benedettu 16. Jgħid li Patri Prospero Grek għandu kredenzjali kbar u mhux biss pajjiżna, għandu jkun onorat bih. Patri Prospero Grek huwa Malti magħruf ħafna Ruma għall-istudji tiegħu kien studjus li għamilu kbir mhux biss lil Malta u lill-Ordni Agostinjani ma anke lill-Knisja Kattolika. Iċ-ċerimonja tal-ħatra minn Papa Benedettu 16 mistennija ssir nhar 18 ta' Frar li ġej.